Il-festa ta' Santa Marija f'pajjiżna tiġi ċelebrata fi 8 parroċċi nhar il-15 ta' Awwissu, 7 f'Malta u waħda f'Għawdex. Iżda 3 parroċċi oħra dedikati lil Marija Assunta jiċċelebraw din il-festa nhar il-Ħadd li ġej, f'Malta fl-Irħura ta' Ħaddingli u l-Imġar u f'Għawdex fiż-Żebbuġ. Net News żar il-lokalità tal-Imġar, lokalità fejn jispikka fatt karatteristiku partikolari, dik tal-offerta li tara gruppi ta' reffija li jagħmlu l-offerti tagħhom. Bil-grupp li jagħmel l-aħjar offerta jingħata ċans li jerfa'u l-istatwa għal dik is-sena. L-offerta ilha kważi mal-100 sena kważi ngħidu hekk. Dik bdiet li kien baqa' xi ftit den fuq u ħarġu offerta fuqha u minnha mħallasa baqja fuq se baqa' dejjem tradizzjoni li jarfgħu huma. Il-gajjiet jitbidlu skont nies li jkunu huma l-offerta li tkun. U jintaqgħu fl-ofsenar fejn fil-ġemp tal-Knisja, u ma t-tokki tal-ofsenar Kappelnjajt l-Angelus u il-gruppi li jaħtlu jibdew l-offerta tagħhom. Il-flus miġbura din is-sena se jintużaw biex ikompli jsir ir-restawr tal-oratorju tal-parroċċa. Fil-ħin ta' żjara tagħna kienu għaddejjin l-aħħar preparamenti għal festa f'dan ir-raħal ġkejken. Preparamenti li kellhom ikunu posposti minħabba r-riħ li laqat il-Gżejjer Maltin fl-aħħar jiem. Bit-temp fetwa il-kulħadd f'dak is-sens li aħna kienna nafu temp bħalma kien jaf li ġej se jkun bir-riħ, allura armajna ġurnata jema kważi wara. Għax kieku kien jkun jintrama ġurnata qabel id-drab. Issa jonqos biss ftit armar tal-aħħar. Li baqa' nista' id-damas ta' mal-kolonni u mal-kampnari. U tintramaw il-kaxxa tan-nar mortal id nintramaw issa wkoll. Kif jitlesta l-aħħar ftit armar, kollox ikun lest biex l-imġarrin u dawk kollha li jżuru dan ir-raħal pittoresk ikunu jistgħu jgawdu il-festa li tant iħobbu.